Għal darb'oħra minkejja sejħiet persistenti mill-oppożizzjoni, mis-soċjetà ċivili, mill-korpi kostitwiti, mill-midja indipendenti u saħansitra minn attivisti u protagonisti fiħdan il-Partit Laburista, Joseph Muscat minflok poġġa l-interess nazzjonali l-ewwel, poġġa lilu nnifsu u lil dawk l-aktar viċin tiegħu l-ewwel. Sostna dan il-kap tal-oppożizzjoni Adrian Delija f'messaġġ lill-pajjiż. Huwa saħaq li bl-istess mod li l-Prim Ministru proteġa lil Keith Kembri u lil Konrad Mizzi, issa il-Grupp Parlamentari Laburista qed jipproteġi lil Joseph Muscat. Adrian Delija sostna li għandna Prim Ministru igran fatt mas-siġġu tal-poter u fil-frattemp qed jerreq pajjiż. L-inċertezza kbira li hawn f'pajjiżna se tkompli tittawwal u tigrava ma' kull ġurnata li Muscat jagħmel fil-kariga. Għandna Prim Ministru li flok tela kif qed jgħidlu kulħadd ħassu komdu li appunta mill-ġdid Ministru fil-Kabinett tiegħu. L-istess Ministru li akkuża li l-Gvern tiegħu bi frame-up kontrih fil-każ tal-assassinju ta' Defni Karwana Galizja. Adrian Delija qal li b'Joseph Muscat Prim Ministru u bi sħabu implikati, il-poplu la jista' jserraħ rasu li se ssir ġustizzja u wis inqas li l-ġustizzja tidher qed issir. Joseph Muscat bħala Prim Ministru huwa xkiel għall-investigazzjonijiet u ċertezza li ma ssirx il-ġustizzja. Muscat bħala Prim Ministru huwa l-kawża ta' iktar inċertezza f'pajjiżna. Għalhekk fid-dawl ta' dan kollu, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tqis il-pożizzjoni ta' Joseph Muscat bħala waħda mhux tenibbli. Adrian Delija reġa' tenna l-appell sabiex il-Prim Ministru Joseph Muscat jitlaq minnu fih għax pajjiżna spiċċa ostaġġ ta' sitwazzjoni bla preċedent. Pajjiżna huwa ostaġġ ta' persuni li b'emilhom jew bin-nuqqas ta' emilhom ħolqu kriżi kostituzzjonali. Il-Prim Ministru huwa wieħed minnhom. Il-Prim Ministru huwa il-problema, il-Prim Ministru għandu jitlaq illum. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm il-messaġġ tiegħu billi qal li flimkien għandna nkomplu nsemmaw leħinna sabiex pajjiżna issir ġustizzja.